Ir-relazzjoni bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Poplu għaddiet minn trauma, bil-poplu għadu mhux jafdana biżżejjed, iżda l-partit kollu qed jaħdem biex jerġa' jreġġa' lura l-fiduċja tal-poplu. Kien dan il-messaġġ ta' Peter Aġus li ftit tal-jimilu ġie maħtur kelliem ewlieni tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll koordinatur tal-messaġġ politiku tal-partit. F'intervista li saritlhom il-Gazzetta llum wa faħar ix-xogħol qed isir mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech hekk kif qed jaħdem bit-trasparenza assoluta filwaqt li qed jinvolvi l-aspett uman. Peter Aġus qal li lan tal-partitu li jara fil-bżonnijiet u l-valuri tan-nies. Kontrast mal-gvern attwali u qal li l-Partit Nazzjonalista qiegħed hemm biex jisma' u jitkellem mal-poplu kollu minflok jipprova jixtrihom jew jalqilhom ħalqhom. Peter Aġus kompla jgħid li d-deputati u l-kandidati f'isem il-Partit Nazzjonalista ta' kuljum qed jitkellmu mal-poplu kollu biex jifhmu l-isfidi li għaddejjin minnhom. Huwa kompla jgħid li mhux l-ewwel darba li fil-midja ikun hemm żbilanċ straordinarju fejn idejat tal-gvern jingħataw prijorità assoluta bil-kummenti tal-kap tal-Partit Nazzjonalista jitpoġġew wara elenku ta' aħbarijiet li jitrattaw lill-Ministri. Peter Aġus żied jgħid li l-Partit Nazzjonalista għandu idejat tajbin li l-għan aħħari tagħhom li jmexxu lil Malta l quddiem pajjiżna jerġa' jikseb lura reputazzjoni u dinjità li tant tixraqlu.